L-ajruplan il-ġodda l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta se tkun qed tikri flok dawk eżistenti se jifrankaw mal-kwart tal-fuel tal-ajruplan il-qodma. Din il-ġimgħa fil-Parlament il-Ministru politikament responsabbli mill-Air Malta, Clyde Caruana, innota li l-flotta tal-Air Malta hija ta' 8 ajruplani u mhux se tiżdied jew tonqos. Saħaq li l-ajruplani l-mistennija jiġu mikrija u jieħdu post il-qodma se jifrankaw anki flus kbar lill-Air Malta. Dawn l-ajruplani wieħed mill-vantaġġi li għandhom huwa dak li huma ħafna iktar fuel efficient. Jekk min isir żball l-effiċjenza tal-fuel tagħhom akkontrarju tal-ajruplani preżenti hija bejn wieħed u ieħor ta' xi 25% inqas, ġifieri jkun smaw 25% inqas fuel u allura t-tħaddim tagħhom eventwalment għandu wkoll jifranka aktar flus lill-kumpanija. Il-Ministru għall-Finanzi qal li fatt ieħor importanti għall-Air Malta u li l-kuntratti ta' kiri ta' ajruplani ġodda se jkunu orħos minn dawk il-kuntratti ta' kiri eżistenti. Il-Ministru Clyde Caruana kien ħabbar pjan ta' ristrutturar għall-Air Malta biex din tibqa' waħda vijabbli. Il-pjan qed jara wkoll li filwaqt li joffri futur għall-Air Malta ikun assigurat li l-ebda ħaddiem ma jispiċċa bla xogħol u numru ta' ħaddiema qed jingħataw iċ-ċans li jmorru jaħdmu mal-Gvern. Bosta msieħba kienu laqgħu il-pjan ċar tal-Gvern għall-Air Malta u nnutaw kemm il-Ministru għall-Finanzi ħa deċiżjonijiet sensibbli, realistiċi u favur il-vijabilità tal-kumpanija tal-ajru. Fost dawk li laqgħu il-pjan tal-Gvern għall-Air Malta kien hemm il-Kamra tal-Kummerċ, l-Assoċjazzjoni Maltija s-Sidien tar-Ristoranti u l-Lugandiera, l-MHRA u l-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu.